Bdew jidhru l-avviżi li permezz tagħhom il-Gvern għandu lan li jħeġġeġ interess fil-bini ta' trek għal motorsport f'pajjiżna. Dan biex imbagħad f'Ġunju tinħareġ espressjoni ta' interess għal dawk l-imprenditurji u konsorzja li jkunu interessati jiżviluppaw art biex tintuża bħala motor trek. Xi ħaġa li ilha mixtieqa u li se tkun l-ewwel waħda tax-xorta tagħha f'Malta. Il-ħsieb huwa ambizzjuż u l-idea hi li l-post ikun saħansitra jatira karozzi tal-Formula 1 li jiġu propju Malta biex jagħmlu il-provi. Is-Segretarju Parlamentari għall-Sports Krista Ġus tkellem dwar dan meta ħassem fil-programm tweġibiet fuq One. Fuq proġett kbir ħafna. Il-kobol li qed naraw proġett li naħseb jiena sa minix perit, minix persuna mis-settur, però naħseb itqarrab mill-100 miljun. Nitkellmu fuq proġett kbir li nittamaw li l-interess minn barra kif ukoll minn pajjiżna stess ikun kbir ħafna. Aġużi jgħid li ħsibu li f'dan il-kumpless State of the Art ikun hemm akkademja tas-sewqan li se toffri kursijiet biex wieħed itejjeb is-sewqan tiegħu. Mhux hekk biss iżda tinħarsu wkoll li f'din il-race track ikollna wkoll il-possibilità li min jitgħallem il-karozza, min jitgħallem il-muturi, min jitgħallem vetturi ikbar ikun jista' jagħmel dan mingħajr il-perikli għas-sewwieqa f'din il-faċilità ġdida.